Fl-2022 il-gradwati tal-livell terzjarju kienu jammontaw għal 5472. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO e kif ġie spjegat li aktar minn nofs il-gradwati terzjarji kisbu kwalifika fil-livell 6 jiġifieri b'aċċellerat jew l-ekwivalenti. Dawn kienu jammontaw għal 58.5%. Sa dan it-tant 33.1% tal-gradwati terzjarji kollha kisbu kwalifika fil-livell 7 ta' masters jew l-ekwivalenti. L-NSO juri wkoll kif aktar minn nofs il-gradwati terzjarji jiġifieri 55.6% kienu nisa. In-nisa qabżu wkoll l-irġiel f'kull livell tal-edukazzjoni terzjarja ħlief fil-livell 8 li huwa ekwivalenti għal PhD. Il-biċċa kbira tal-gradwati terzjarji kellhom bejn l-20 u 29 sena u li dawn ammontaw għal 72%. Fl-2022 ukoll 74.4% tal-gradwati kisbu kwalifika minn programm fuq bażi full-time. Il-gradwati barranin laħqu l-1359 li jiġu daqs 24.8% tal-gradwati kollha fil-livell terzjarju u bekk dawn żdiedu b'10.6 punti perċentwali fuq is-sena ta' qabel. Iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea minn barra l-Maltin kienu jirrappreżentaw l-akbar proporzjon tal-gradwati terzjarji barranin kollha b'57.8%. Il-qasam ta' studju tan-negozju, amministrazzjoni u liġi kien l-aktar wieħed popolari fost il-gradwati terzjarji fl-2022, fejn gradwati f'dan il-qasam kienu jkopru aktar minn terz tal-gradwati kollha b'34.6%. Warahom kien hemm il-gradwati fis-saħħa u l-benesseri b'19.6%, l-agrikoltura, l-forestrija, sajt u veterinirija kienu l-qasam ta' studju bl-inqas qatt ta' gradwati terzjarji li ammontaw għal 0.3%. Fl-2022 15.4% tal-gradwati kisbu kwalifika f'suġġetti STEM jiġifieri fix-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Minn dawn 597 kienu rġiel fil-waqt li 247 kienu nisa. Il-gradwati nisa f'dan il-qasam żdiedu b'2.9% fuq is-sena ta' qabel fil-waqt li gradwati irġiel naqsu b'1.8%.